Il-Kabinett tal-Ministri tal-parir lill President ta' Malta Dr. George Vella biex ma jilqax it-talba l-maħfra presidenzjali tal-aħwa De Giorgio. Fis-26 ta' April George De Giorgio magħruf bħala ċ-Ċiniż u Alfred De Giorgio magħruf bħala l-Fulu għamlu talba l-proklama permezz tal-avukat tagħhom. Fis-stqarrija l-Gvern qal li b'konformità mal-parir tal-Avukat Ġenerali u tal-Kummissarju tal-Pulizija, il-Kabinett irrakkomanda li l-proklama ma tingħatax. Intqal li d-deċiżjoni tal-Kabinett mhux biss hija bbażata fuq il-parir tal-istituzzjoni relevanti, iżda hija meħuda wkoll fl-interess nazzjonali u fl-interess tar-retta amministrazzjoni tal-ġustizzja. Il-Ministru Carmelo Abela rikuża ruħu għall-istess raġunijiet imsemmija fl-istqarrija tal-Gvern ta' Malta dwar talba oħra l-proklama li kienet ippubblikata fis-17 ta' April li għadda. L-aħwa De Giorgio flimkien ma' Vince Muscat il-Koħo kienu diġà talbu għal maħfra fuq każijiet kriminali iżda t-talba kienet ġiet miċħuda. Il-Koħo kien ammetta l-involviment tiegħu fuq il-qtil ta' Daphne Caruana Galizia u weħel 15-il sena ħabs. U għana tal-proklamu fuq il-każ tal-avukat Carmel Kirkopoulos u segwentament ġew arrestati 3 persuni, l-aħwa tal-Maksar, Adrian u Roberta Ġus u Jamie Vella. L-aħwa De Giorgio jinsabu mixlija li qatlu lil Caruana Galizia u rapporti kienu qalu li George De Giorgio magħruf bħala ċ-Ċiniż kien anki talab il-maħfra l-kull każ u anki tas-sieħba tiegħu anke Adelina Pop. Pop tinsab mixlija bħasil ta' flus u rapporti fil-medja wkoll qalu li din kitbet lill President ta' Malta biex tiċċara li qatt ma talbet għal maħfra presidenzjali fuq każ kriminali li tinsab akkużata bih. Permezz tal-avukat tagħha Roberto Montalto, is-sieħba taċ-Ċiniż qalet li qatt ma talbet għal maħfra presidenzjali u m'għandha l-ebda ħsieb li titlob għal maħfra mill-President tar-Repubblika.